L-20 sena tal-kiriex, minn april fuq 1. Dan nazjonalisti t-toddim għammatent li soluzzjoni. F'intervista maġummalija, id deputat nazjonalista Darren Karabot s-sosna li jujemmel li l-ħajja f'u l-gżira Griga ta' Kreta jahjar minn dik f'pajizna dan għax marbta' la' f'titilu u li jem kualita ta' ħajjaqwa u winqas kriminalita' skontu. l island Life, jintil-fet. La' sajf k'mort Kreta, fil-axħart f'u s-sosna, f'issa li verag. Mm-din il-stil ta' ħajja. Cal Min riċerka li għamel one use dwar il-qada fi kreta frapporti issa għal-ohra ħareċ li dak li maħalx karabot u li fdin il-gżira hemm rata taqat li taqbes 12% jwma dwar 5 darbit aktar min dik pajizna fost izzazah min kreta irrata l-qad titla għal 25% b-rizultat li ħafna spiċċaw jem igraw min ħabba innu opportunitajiet u fruti dan ifissar li wieħed min kull erba zazah fi kreta jiddependu fu l-beneficiet tal-qad irrata l-popolazzjoni fi tal l li uro sta tinsab f-situazzjoni ta riskju ta faqar jew esklużjoni soċjali i ta madwar darba u nofz dik f-pajizna dan fil-waqt li l-level ta l domestiku gross rasar ras, -ras u ftit aktar min nofz dik ta Malta fi kreta madwar wieħed min kull disa u -me f situazzjoni ta ċaħda materjali severa dan ifisser li ma jiflaħ xaħallas għal konti ta' dawl izjifer jew il ma essenzjali. Dejjem skont l-Jurostat, il-rata ta' takki fiziċi rapportati l-Polizija fi Kreta id nofs dik fajizna fil waqt li l ammont ta' ser ta' karotzi ras arras u saħan sitra id-dopju ta' dak f-Malta. f rapporti mxandar mil-BBC fti tasninilu student fl-Universitat ta' Kreta kien sosna li tant jem problema tonu għasta housing fil-gżira li jorganizza studenti oħrajn protesti fil-Beltaħanja dan għax ma' jfordjawx il-kirjet f'din l-akbar gżira fil-Greċja dan kollu juri kem dak li suppost u jħet mill-laħjar elementi tal-Partit Nazjonalista tant l-inħatar mill-Partit biex jikun prezident tal kumitat għal-Kontiet Pubblici fil-Parlament fil-fat jamel stqarrijiet mill-għajma jħetċekja fatti bazġi dwar dak li jikun etjajt bħal Bernard Grek li ukol jiftaħar li għajt li u Grek karabot xsibu biex jipinġi il l-pajiz postijiet fejn fil ferita il-familji sfortunatament għaddejn min sitwazzjonijiet finanzjarji diffiċli. li u kol l derin karabot il-filjot sta Claudio Grek u Austin Gatt et jitt papabli bħala papa biex jitpoġġa kap flok Bernard Grek dan kif l establishment issa et jibbuttaw biex jilħakab nazjonista wara l-elezzjonijiet ta' 8 ta' ġunju liġej.